fil-miliet tal-raġuni u fis-sajf l-oħra. Il-kampanji dwar ix-xorb u s-sewqan ma jaqtaw xejn u l-Ministeru għat-Trasport nida oħra għal tul ix-xhur tas-sajf meta l-festi, l-attivitajiet fil-għaxija u xi dawra fuq xi opra tal-baħar jaf ikunu sors ta' xi grog żejjed. Fost oħrajn se jerġgħu jitqasmu lill-pubbliku testijiet tal-breathalyzers biex wieħed ikun jista' janalizza u jekk għandux jitfa' siequ fuq il-pedala u jdejh mal-isteering. Il-Ministru għat-Trasport jinborġ tenna l-importanza li din id-deċiżjoni li tot ukoll għal dawk li jsuqu b'ċejjeġ tal-baħar. Tant li l-ħaddiema tal-infurzar ta' Transport Malta se jkunu qed iqassmu tal-breathalyzers ukoll is-sewwieqa tad-dgħajjes meta jkunu fuq ir-ronda fl-ibħra tagħna. Il-Ministru jinborġ saħaq li filwaqt li l-ħsieb jibqa' li minn livell alkoholiku ta' tolleranza ta' punt 8 dan jitniżżel għal punt 5 li l-infurzar u l-liġijiet il-Gvern jaraf l-importanza tal-edukazzjoni. Importanti li ikollna l-liġijiet, importanti ntejbuhom il-liġijiet u ninfurzawhom, però tibqa' dejjem kwistjoni ta' informazzjoni, ta' kampanja edukattiva u li jekk alla jgħid il-poplu jirrispondi għaliha. Il-Manager Eżekuttiv tal-Malta Road Safety, Pier Vella, saħ li hemm bżonn iktar kuxjenza fuq l-effetti kbar tal-alkohol u kif dawn l-effetti ma jgħaddux f'ħakkatajn. Skont statistika li għandna u informazzjoni minn fejn ġibna l-breathalyzers, hemm każijiet fejn barra minn Malta l-għada filgħodu il-pulizija jwaqfu s-sewwieqa biex jaraw ħajraw l-alkohol intake x'inhu. U naħseb li tkun xi ħaġa interessanti li tajt isma' wara li għamilt lejl niddeverti u ħana maħniex kontra li bnirem id-diverti mek pereżempju persuna xorbot la fil-għotta ta' jisma' ħana rina fixiet qabel ma nitlaqa x-xogħol. Flimkien mal-edukazzjoni l-infurzar imbagħad huwa bżonn kbir. La darba ta' min jiddeċiedi illi iwebbes rasu. Total ta' investimenti li laħaq il-180,000 euro nixtraw ukoll żewġ dgħajjes ġodda, 3 muturi ġodda u żewġ vetturi kummerċjali li għandhom jgħinu l-uffiċjali tal-infurzar fih dan Transport Malta. Clint Taxisa, manager tal-infurzar fuq l-art ta' Transport Malta, tkellem dwar l-importanza ta' dan it-tamir. Vetturi xajna van pick-up li ħanibdew bih nagħmlu xogħol ta' clamping fejn għadha kemm għaddiet il-liġi u bil-muturi qegħdin nagħmlu xogħol ta' spezzjoni fit-toroq. Xogħol ta' spezzjoni fejn naħdmu hand in hand mal-pulizija fejn jekk ninnotaw xi ħaġa fit-toroq, il-muturi aħna awtomatikament insejħu lill-pulizija biex nassistuhom f'dan ix-xogħol. Mela jekk se tieħu xi pinta żejda ftakar li int responsabbli għal ħajtek u ta' madwarek u jekk ma tkunx huma diversi il-konsegwenzi.